Qudiem il-Partitarji Nazzjonalisti f'ħal tarxien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem il-ġdid dwar id-dibattitu li sar fl-Mkast. Lorenz Gonzi qal li ma jmissux jistħi kif qalulu l-istudenti. Bil-Partitarji Nazzjonalisti jgħidu li huma l-istudenti li jmissom jistħu. Kien hemm minn dawk iż-żgħażagħ li lili bdew jgħidulu shame on you, speċi shame on you bl-Ingliż. Imissek tistħi, tfisser dik, imissek tistħi. Waqt li għal darba darbtejn qal li ma jmissux jistħi, il-Prim Ministru ma mel ebda referenza għal fatt li l-istudenti kienu qed jgħidulu li jmissu jistħi għal fatt li talilu nnifsu li l-kabinett tiegħu minn wara dar kulħadd żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. U jgħidu li jmissni nistħijien, imissni nistħijien. Il-Prim Ministru ma spjegax lanqas li l-partitarji quddiemu li l-istudenti qalulu li jmissu jistħi għaliex ma żamx kelmtu fuq il-weda li jagħmel li bil-proġett ta' Smart City kellhom jinħolqu 7,000 impjieg ġdid. U jmissni nistħijien! Jien jmissni nistħi! Edin f'dibattitu ġo kampus fej erba passi propju barra s-sala hemm krejni jitkbar. Lorenz Gonzi żied li huwa jammira lil dawk li ċabxpulu. Nammira lil dawk li ċabxpu għax irnexxielhom għal volja kienu f'minoranza f'dik is-sala, però żammew l-argumenti l-pożizzjoni tagħhom.